Nhar il-Ħadd se ssir laqgħa ta' diskussjoni bit-tema Qalb in-nies, attività mistennija ferm li magħtula il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista se jkun qed jiddialoga man-nies. Din l-attività qed issir biex tikkommemora għeluq 3 snin minn mindu Robert Abela ingħata l-mandat biex jieħu f'idejh it-tmum tal-Partit Laburista u sussegwentement biex ikun il-Prim Ministru ta' pajjiżna. Bħala Prim Ministru huwa ġie konfermat mill-poplu fis-26 ta' Marzu li għadda b'maġġoranza kbira u storika. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista għal affarijiet tal-Partit, Daniel Mikallef, fakkar li dawn it-3 snin fissru għal pajjiż riformi u bidliet kbar minkejja l-isfidi internazzjonali. Nhar il-Ħadd inħeġġeġ il-kulħadd sabiex niltaqgħu is-City Theatre il-Belt Valletta biex nikkommemoraw daw it-3 snin mhux sempliċement bħala anniversarju ta' figura, imma anniversarju 3 snin li fihom rajna riformi u bidliet kbar. Il-Perit Mikallef fakkar li taħt it-tmexxija ta' Robert Abela se jkompli jitwettaq dak kollu li ġie mwiegħed fil-manifest elettorali bit-tema Malta flimkien biex minnu igawdi l-poplu kollu. Dan derġar mod partikolari fil-budget għal din is-sena illi fih spikkat għal darb'oħra ir-ruħ soċjali tal-Gvern Laburista. Id-diskussjoni tal-ħadd mal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela se ssir fis-City Theatre il-Belt bit-tema Qalb in-nies u se tibda fl-10 u nofs.